Ernest Kassar, membru fit-tim ta' manutenzjoni, qatt ma basar li l-kollegi tiegħu se jivvutawh bħala l-ħaddim tas-sena tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Kellek hekk xi darba l-ħsieb li sħabek stess ħajażluk biex tkun il-ħaddim tas-sena? Ma b'sarta li se tiġri di. U xi tfisser għalik? Tfisser ħafna apprezzament. U dejjem kelli ngħinuna minn sħabu wkoll għax dejjem nirranġaw flimkien fejn neħlu ngħinu l-xulxin. Parti dat-tim jagħmel xogħlijiet oħrajn bħal pereżempju manutenzjoni tal-bejt illi huwa ta' importanza enormi għax jekk inti barra ma jkunx protett ġewwa inutli tagħmel ir-restaw. Jieħdu ħsieb id-dawl, ġifieri ftit ilu inawgurajna proġett ta' kważi €500,000 hawnhekk dawl ġdid. U dat-tim kien involut hands-on il-ħin kollu 24/7. Bħalissa biċċa xogħol mhux żgħira għat-tim tal-manutenzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan, ir-restaw ta' twieqi tan-nava li qatt ma ntmissu mill-gwerra l-hawn. Bħalissa tnaqalgħu daw it-twieqi bħalma taraw għal di l-estejnija minn barra u minn ġewwa, naqalgħu l-injam ta' barra, nneħħulu l-lostru u nagħmluh mill-ġdid. U t-tieqa ta' ġewwa naqlaw l-ħġiġ kif qed tara nibdluh u nduruha fejn hemm bżonn li jrid u qed nagħmluha t-tim kollu tal-maintenance. Għal Ernest huwa onur li jaħdem fil-post li l-iktar iżuruh nies. Hawn jgħaddu medja ta' 2000 viżitatur kuljum li tpoġġi responsabilità akbar biex il-Konkatedral jinżamm f'kundizzjoni perfetta. Ian Camilleri, Chief Operations Officer fil-Fondazzjoni tal-Konkatedral, għalli Ernest u l-kollegi tiegħu huma dawk il-ħaddiema ta' wara l-kwinti imma xogħolhom huwa imprezzabbli. Nista' ngħid li it-touch tat-tim tal-maintenance li qegħdin 4 min nies biżlin immens jidħol f'kollox. Il-Konkatedral ta' San Ġwan tlesta fl-1578 bħala knisja konventwali tal-Ordni fi żmien il-Gran Mastru Jean de la Cassière, b'faċċata stil fortifikat fuq ġewwa ġawra tal-arti u tal-istil barokk. Kull sena l-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan tippremja ħaddiem minn tagħha bħala l-impjegat tas-sena.